Min tarif li riżulta mill-Parlament dan l-aħħar ħareġ biċ-ċar li fi żmien li d-deputat ta' Simon Busuttil George Pulicino kien Ministru mela l-bord ta' Wayserv b'attivisti nazzjonalisti u persuni qrib tiegħu. Nies li tħallsu eluf ta' euro biex bħala persuni ta' fiduċja poġġew fuq dan il-bord, anke jekk kien hemm minnhom li laqat fallew mhux waħda jew tnejn. Tispikka fosthom Marta Sportelli, dak iż-żmien President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u llum deputat ta' Simon Busuttil fuq il-bord tal-Wayserv għamlet 5 snin u ta' dan tħallset 32,000 euro. Iktar minn hekk Portelli kienet titħallas tal-li suppost taqsam minn Għawdex għal Malta biex tmur il-laqat. Kien hemm ukoll Jukar Mizzi, attivist ewlieni tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex u wkoll ħadd 30,000 euro. Ibnu Kevin li qed jirreklama l-protesta tal-ħadd kien jaħdem bħala Person of Trust mal-MIC ma' Simon Busuttil wara kien daħal jaħdem mal-Gvern fil-Ministeru tar-Riżorsi u wara fl-uffiċċju ta' Simon Busuttil biex illum jaħdem fl-uffiċċju ta' Therese Komodini Kakija. Fuq l-istess bord kien hemm Magda Magri Nawdi li servit bħala Sindku u Viċi Sindku Nazzjonalista ta' Ħallija. Din kienet fuq il-bord tal-Wayserv għal 6 snin, din tħallset 20,000 euro. Jispikka wkoll Matthew Cilja, kanvażer kbir tal-eks Ministru li ħattru fil-bord. Wara li ma baqax jaħdem fis-segretarjat privat, George Pulicino ħattru konsulent tiegħu bħala Person of Trust. Kien hemm ukoll Alex Tranter bħala persuna ta' fiduċja li kien fuq il-bord tal-Wayserv għal 3 snin. Eventwalment inħatar ukoll Chairman tal-Ene Malta. Illum qed jaffaċċja akkużi fil-qorti ta' miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi bil-credit card li kien juża meta kien l-Ene Malta.